Fl-ewwel 6 xhur tal-2026 il-Bank of Valletta reġistra profitt qabel it-taxxa ta' 119.8 miljun euro, b'kuntrast mal-135.1 miljun euro irreġistrati bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ġew ippreżentati riżultati finanzjarji għal dan iż-żmien tas-sena, il-bank spjega li l-qiegħ tal-2025 kien eċċezzjonalment b'saħħtu għaliex il-kundizzjonijiet tas-suq kienu aktar favorevoli u kien hemm dħul mhux rikorrenti. Il-kap uffiċjal finanzjarju tal-BOV, Kevin Cardona, qal lil TVM News li l-prestazzjoni operattiva baqgħet waħda b'saħħitha u l-qofol ta' dħul li ġej mis-self u mit-teżor kompla jikber. It-tnaqqis kien primarjament one-off items u jekk wieħed iħares fil-fatt li l-karta tal-bilanċ tagħna tinkompli tikber. Ġifieri aħna kemm is-self kummerċjali u anke dak is-self tal-home loans kompra jikber b'mod sinifikanti u jekk wieħed iħares li r-riżultati jifhem ġifieri kemm fejn jidħol profitabilità, likwidità, kapital, qed inkomplu jkollna riżultati pożittivi u nsaħħu r-reżiljenza finanzjarja tagħna. Fil-fatt id-dħul operattiv ewlieni żdied għal aktar minn 251 miljun euro, filwaqt li dħul net mill-imax ċela għal 207 miljun euro. Il-total tal-assi żdiedu qabżu 17.6 biljun euro. Żdied ukoll is-self għal klijenti li laħaq kważi 8.6 biljun euro, filwaqt li d-depożiti tal-klijenti żdiedu għal madwar 14.5 biljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-BOV Kenneth Farrugia qal li dawn l-iżviluppi jirriflettu l-fiduċja fil-bank mill-familji u n-negozji. Spjega li l-bank jaqdi 360,000 klient u qed jinvesti biex iżid l-aċċessibilità fosthom b'aktar ferat u b'ħinijiet estiżi. Iċ-chairperson tal-BOV, Dr. Gordon Cordina, qal li l-bank qed jibni fuq il-profitabilità ta' din is-sena u s-sena li għaddiet li deskriva bħala waħda b'saħħitha u konferma li għadu fi triq li jilħaq il-mira l-qiegħ qabel it-taxxa ta' bejn il-210 miljun euro u l-250 miljun euro għal din is-sena. U parti minn dik il-profitabilità qegħdin ninvestuha biex inkunu żguri li l-bank ikompli ilaħħaq ma' tkabbir ekonomiku li huwa mistenni. Ma tkabbir li jkun iktar ta' kwalità u allura rridu ninvestu fi proġetti speċifiċi biex ituna ekonomija iktar b'saħħitha, iktar reżiljenti. Żied li ma' dawn fis-snin li ġejjin, il-bank irid li jkun aktar f'saħħtu kontra l-kriminalità finanzjarja u ċibernetika u li jkollu servizzi diġitali mistennija mill-klijenti.